Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erwieħ tal-familji Muscat, Camilleri u Vella. Llum l-erba' ġurnata għażiża għalina f'dan is-santwarju, l-erba' tal-Madonna. U propju għalhekk fil-waqt li nitfgħu ħarsitna fuq Omna Marija, illum sejrin impoġġu f'din il-quddiesa il-morda kollha tagħna, kif ukoll dawk kollha li jduru bihom. Ejjew ħuti għalhekk nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li jinkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem. U li bit-talb glorjuż tal-Verġni imqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu irena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Intom ħuti tiftakru fid-taħbit u d-batija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u binar biex lil ħadd minnkom ma nabbu. Tiġdu intom u Alla wkoll kemm kienet qaddisa, ġusta u blajb li mġiba tagħna magħkom li jemmintu. Aħna kif tafu ġibna ruħna ma' kull wieħed minnkom qisna missier ma' wliedu. Farraġnilkom, għamilnilkom il-qalb, ħeġġiġnilkom biex timxu kif inhu xieraq quddiem Alla li sejħilkom għas-saltna tal-glorja tiegħu. Aħna niżikħar bla qiegħda lil Alla talli il-kelma talla li jintom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassewi dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu, il-kelma tal-mulej. Mulej intarbilni u tarafni. Mulej intarbilni. Fejn immur il-bot mill-Ispiritu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla' fis-smawiet, hemm int. Jekk nimtet f'qiegħ l-art, int hemm ukoll. Flimkien mulej intarbilni u tarafni. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fi truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni jidek u taqbadni il-lemenija tiegħek. Mulej intarbilni u tarafni. Jekk ngħid ħajaħbin id-dlam, ħajkun li d-dawl lejl madwari, anqas id-dlam ma hu mudlam, għalik il-lejl jiddi bħan-nar. Mulej intarbilni u tarafni. Alleluja, Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Qiskom oqbra imbajda, minn barra jidru sbieħ u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ.
Ekk intom minn barra tidru tassew ġusti quddiem il-bnedmin waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom tibnu l-oqbra lil profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tgħidu kieku konna fi żmien missirietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk weħidkom tagħtu xhieda li intom ulijiet il-qattila tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirietkom. Il-kelma tal-mulej. Ġisu juża kliem jiebes għal-Fariżej, imma ma ninsewx li dan il-qari qed jgħidu għalija u għalik. U għalhekk hija stedina għalina l-koll biex nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna. U l-mistoqsija trid tkun mhux tant jien kif nidher quddiem in-nies, imma jien kif nidher quddiem Alla. Quddiem dak Alla li jara dak li hemm fil-font tal-qalb ta' kull bniedem. Jew nitolbu hekk il-mulej biex aħna nikbru f'din iċ-ċertezza li qal is-salmista. Mulej, inti tarbilni u tarrafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Int tarbel bil-bogħod ħsibijieti. Jew nitolbu hekk il-mulej biex aħna wkoll inkunu nies li dak li hemm ġewwa jidher fuq barra u mhux dak li hemm barra imur kontra dak li hemm fil-qalb. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jehud Jeżis nresqu t-talbiet tagħna u nitolbu lil Alla l-Missier għall-Knisja mqazza biex bimħabba u bħeġġa u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkompli ta' kuljum twaslilna il-kelma tiegħu, dik il-kelma li iġġeddidna fih nitolbu. Nitolbuk mulej għal poplu partikolarment tal-Afganistan f'dawn il-momenti hekk iebsin li għaddej minnu. Għamel li l-pajjiżi jaħdmu għal ftehim u l-paċi fost il-popli nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex ma nkunux ngħixu ħajja ta' żewġ ċuħ, imma dejjem nkunu safja quddiemek nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej tkompli tbierek il-morda tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lilhom u l-dawk li jduru bihom nitolbu. Poġġulek mulej taħt il-ħarsa tiegħek, il-ħarsa il-familji kollha tagħna. Ħarrishom f'ismek. Għamel li huma jkunu benniena ta' qatt ta' vokazzjonijiet nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nizzuħajr mulej Alla għal-kelma li jinti twaslilna, il-kelma li ddawwal il-ħajja tagħna. Ilqa nitolbuk dawn it-tilbit tagħna u għatina l-qawwa tal-Ispirtu biex ngħixu dak li inti titlob minna. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna għat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq li nroddulek ħajr. Sewwa li nsebħuk Missier Qaddis. Għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbed b'mod tal-għaġeb fil-misteru ta' dbatija għal morda li jitolbu il-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama fis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla. Kollha kemm hi xebħ ma' Kristu li fl-imħabba bla tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi. Reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom sliem natikom sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħnarina. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. من المفصل ترويجا Ta
Nitolbu. U Alla, is-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni li bih tqarbilna ferħana f'ġieħ il-Verġni imqazza Marija ikun għalina ta' ġid għal ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus jedna. Nejdu fl-imkien it-tlet Avamarijiet li talbitna nejdu Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.